12 il-manifestazzjoni Marjana fl-Ewropa. 12 il-post fejn allegatament deret jew kien hemm fenomeni li ġejjin mill-Madonna. Jinaqdu flimkien u joħroġ dan is-sinjal. Hemm il-firma ta' Marija fuq l-Ewropa. Teorija ta' Padre Livio Fangaza, direttur ta' Radio Marija, u ta' Saverio Gaeta, editur tal-magazzin Taljan La Famiglia Kristjana. Din kombinazzjoni naqbdu bit-telefon ma' Saverio Gaeta fl-Italja. Hija rappreżentazzjoni grafika tal-kunċett li Marija hi preżenti fl-istorja u fil-ħajja tal-bnedmin kollha u ta' kull persuna. Nella vita di tutta l'umanità, ma anche di ogni singolo uomo. Gaeta jfisser dan is-sinjal bħala il-mant tal-Madonna li qed jipproteġi u jħares l-Ewropa. Come un mantello che copre una persona. Huwa bħal mant li titatta bih biex ma tħossbart. Huwa mantell, xi ħaġa tipika tal-Madonna li dejjem tidher libsa mantell. Hija bħal speċi ta' libsa li qed ħarisna tipproteġina tattina. Protegge, che copre, che fa da scudo. Iżda għaliex intażdu propju dawn it-12 il-post, meta nafu li hemm iktar fenomeni allegati u anke approvati madwar l-Ewropa. Dunque queste Dawn huma d-deriet approvati mill-Knisja. riconosciute dalla Chiesa. Iżda tnejn minn dawn it-12, jiġifieri ta' Civitavecchia u ta' Medjugorje għadhom mhumiex approvati mill-Knisja. Due di queste Tnejn biss minnhom mhux approvati, l-10 l-oħra kollha huma approvati uffiċjalment. Ufficialmente approvate. Padre Livio u Saverio Gaeta jargumentaw li mhix kombinazzjoni li l-postijiet huma 12. La bandiera europea ha 12 stelle. Il-bandiera tal-Ewropa għandha 12 stilla għax min ivvinta ċertu Heights ipproponija għax kien devot tal-Madonna li deret bi 12 stilla. U l-idea tiegħu ġiet approvata għax in-numru 12 dejjem kellu tifsira speċjali. 12 kienu l-apostli, aktar qabel kien hemm 12 il-tribu ta' Iżrael. 12 xahar tas-sena, u 12 siegħa nofs ġurnata u hekk. Jekk Malta tiddaħħal ukoll f'dan id-disin, is-simbolu Marjan jibqa' kif inhu. Iżda la Tapinu, l-Algirgenti, l-Arrabat u lanqas Bir-Żebbuġa ma ġew inklużi f'dan id-disin. Għaliex? Malta, sa fejna fien, m'għandix manifestazzjonijiet Marjani approvati mill-Knisja. Come manifestazione mariana. Ninnutaw li d-disin ma jsegwi l-ebda ordni kronoloġiku. Kieku kajna nagħmlu d-disin waħda wara l-oħra kif ġraw, id-disin jiġi xi ħaġa hekk. Mela kif ġie ffurmat dan id-disin u għaliex? Come dire, una proposta giornalistica. X'naqbad ngħidlek, hija proposta ġurnalistika, mhix xi sekwenza minn wieħed sa 12. Esemplificazione. Aħna kull ma għamilna kien li ħloqna simbolu biex ngħidu ara ftit jekk tpinġi linja li taqqat minn dawn it-12 il-post tista' toħroġ din l-emme. Può uscire questa M. Allura dan is-simbolu ifisser xi ħaġa jew le? Questo è il problema. Allora se lei mi dice appunto Din il-problema, jekk tistaqsini x'nara f'din l-emme, jien ngħid li tara l-preżenza tal-Madonna. Imma m'iniex ngħidlek biex temmen f'din l-emme, wieħed jista' jgħid li din hija logħba. Jien ngħidlek ma ġara xejn daqshekk, mhux problema hekk ix logħba jew le. Jinteressani biss li niġbed l-attenzjoni tal-qarejja tiegħi biex jifhmu li l-Madonna qiegħda magħna, hija ħajja u qed tinterċedi għalina. U li dan tagħmlu fl-Ewropa kollha. in tutta l'Europa.